Qegħdin naħdmu għal amministrazzjoni pubblika effettiva u effiċjenti bilan li ċ-ċittadin ikun moqdi aħjar l-istess amministrazzjoni kruċjali biex inwettqu inizjattivi favur in-nies bħal dawk imħabbra fil-budget ta' din il-ġimgħa. Kien dan il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru Robert Abela waqt il-konferenza internazzjonali organizzata mill-Uffiċċju tal-Ombudsman. Fil-messaġġ tiegħu il-Prim Ministru innota r-rata ta' implementazzjoni qawwija ta' rapporti mill-Uffiċċju tal-Ombudsman li jiġu implementati frott kollaborazzjoni tajba ħafna bejn dan l-Uffiċċju u l-Gvern. Llum il-ġurnata, kontrarjament għal dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni waqt il-keynote speech tiegħu fejn prova jagħti impressjoni illi l-Gvern jinjora r-rapporti tal-Ombudsman jew il-Parlament jinjora r-rapporti tal-Ombudsman. Illum għandna ċifra ta' 85% li hija waħda għolja ferm ta' rapporti tal-Uffiċċju tal-Ombudsman li jiġu implementati. Il-Prim Ministru rimarka wkoll l-importanza tas-servizz pubbliku u kif dan għandu iservi ta' mudell privat f'diversi oqsma. Dr. Abela nnota wkoll kif dan il-Gvern ma jibża qatt titejjeb u jirriforma favur istituzzjonijiet aktar effiċjenti u li jkunu xempju ta' governanza tajba. Il-Prim Ministru għamel dan waqt li kienet iwieġeb il-medja fit-tmiem din il-konferenza fejn għamel aċċenn għal riformi xprunati mir-rapport tal-Kummissjoni Venezja li joqtu fost oħrajn lill-ġudikatura dan b'differenza għal dak li kien jiġri qabel minn amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Rajna kif kien jaħdem dal-pajjiż qabel l-2013 fejn kellek il-Prim Ministri tal-ġurnata jażlu il-maġistrati huma, il-Prim Ministru filgħodu jażel il-maġistrati li ritu, kien filgħodu jażel l-imħalfin li ritu, kien filgħodu jażel il-Prim Imħallef li jritu, l-istess kien jagħmel għall-Kummissarju tal-Pulizija u rajna sfortunatament qabel l-2013 dawk l-għażliet arbitrarji li mhux darba tnejn u tlieta waslu għal riżultati li ma kienu sbieħ xejn. L-Oppożizzjoni tal-lum tipprova tnessihom, jiena konsistentement infakkarhom. Dr. Abela fakkar ukoll fl-avvanz fil-ħarsien tas-saltna ta' dritt f'pajjiżna b'kuntrast ta' dak li kien isir qabel l-2013. Infakkar kif il-metodu ta' ħatra tal-Kummissarju ta' Pulizija ta' dakinhar wassal għall-Kummissarju tal-Pulizija illi spiċċa ġie investigat minn inkjesta maġisterjali u mbagħad l-Avukat Ġenerali kellu jeżerċita nolle prosekwi biex dak il-Kummissarju tal-Pulizija ma tressaqx il-qorti minkejja li l-maġistrat inkwirenti ordnat li tressaq il-qorti mur ġib tagħmel dak il-gabirjoli jew ħansejħilhom hekk bużullotti legali illum. Forsi min qed jitkellem dwar saltna ta' dritt illum ma jikkummenta xejn dwar dan.